Atmosfera ta' paniku bil-bombi bejn it-3 u l-4 ta' wara nofsinhar. 3 karozzi tal-linja tal-Arriva kienu involuti f'inċidenti kraħ ta' traffiku. Waħda mill-karozzi baqgħet dieħla fil-ġemp ta' bil-bombi u għamlet ħsara estensiva. Karozz oħra bil-għan li tevita li tibqa' dieħla fil-karozza ta' qudiema ħadet brejk qawwi, laqtet ftit il-karozza ta' qudiema u spiċċat fuq is-Central Strip. Għal xi ħinijiet fuq il-post tal-inċident kien hemm kaos sħiħ, b'numru ta' persuni jistennew li nataw l-assistenza medika u oħrajn imorru jaraw x'ġara. Kollox 22 passiġġier li kienu fuq il-karozzi tal-Arriva kellhom bżonn l-assistenza medika għal ġrieħi li ġarbu. Filwaqt li l-maġġoranza tal-passiġġieri korruti ttieħdu l-isptar jew iċ-ċentru tas-saħħa tal-Florjana bl-ambulanzi, 9 passiġġieri oħra twasslu l-isptar b'karozza oħra tal-Arriva li kienet għaddejja minn bib il-bombi. Minn fuqha niżlu l-passiġġieri u kienu mobbija l-aħħar 9 passiġġieri feruti li kienu għadhom fuq il-post. L-iżgħar persuna korruta kellha 13-il sena, waqt li l-ikbar persuna kienet mara ta' 66 sena. Mal-passiġġiera kien rikoverat ukoll xufier tal-Arriva, ġovni Somalu ta' 16-il sena u ieħor Taljan ta' 17. Intant, ftit wara li seħħ l-inċident apparti l-Pulizija waslet fuq il-post il-Maġistrat Edwina Grima li ordnat li ssir inkjesta bl-għajnuna tal-esperti fosthom l-espert forensiku Mario Scerri. Sakemm il-passiġġieri kollha ttieħdu l-isptar, it-triq kellha tingħalaq traffiku fejn il-karozzi ajral tal-Arriva bdew ikunu ddevjati lejn il-waterfront. Fis-stqarrija l-Arriva qalet li r-rappreżentanti tal-kumpanija kienu fuq il-post u mill-ewwel ikkollaboraw mal-Pulizija u mal-ħaddiema tas-salvataġġ.